it-teleportazzjoni għal żmien twil ġiet ikkunsidrata bħala prodott ewlieni tal-fantaxjenza, bl-idea li wieħed jista' jivvjaġġa f'ħakkatajn. Imma din l-idea ta' teleportazzjoni hija waħda immaġinattiva jew resqin lejn punt li dan il-kunċett jitrasforma ruħu f'realtà. Apparti l-isfidi tekniċi, it-teleportazzjoni tqajjem mistoqsijiet kbar dwar l-identità, l-etika u n-natura tal-eżistenza. Waħda mill-mistoqsijiet ewlenin hija persuna li jitteleporta ruħu. Jibqa' l-istess persuna jew inkunu qed naraw kopja ta' dik il-persuna. Niskopru dwar dan fil-programm tal-lum. Teleportazzjoni, konċett u prattika li jinvolvi trasferiment ta' informazzjoni jew materjal b'mod immedjat minn post għal ieħor mingħajr moviment tangibbli. Fl-2017 xjentisti miċ-Ċina użaw teleportazzjoni ta' informazzjoni minn partiċella li kienet tinsab fuq id-dinja għal partiċella li kienet tinsab fuq satellita fl-ispazju. Jafu huwa diffiċli nimmaġinaw, iżda dan l-esperiment irriżulta li l-informazzjoni ġiet trasmessa f'inqas ħin mill-veloċità tad-dawl. Madankollu hemm differenza inkonċepibbli bejn li seħħ teleportazzjoni ta' informazzjoni jew oġġett u teleportazzjoni ta' bniedem. Għadna il-bot minn dak li normalment naraw fil-films tal-fantaxjenza. Iżda x-xjentisti jaħsbu li kollox jista' jkun possibbli fil-liġi ta' xjenza. Biex iseħħ dan, ix-xjenza tgħidilna li l-biljuni ta' atomi li jiffurmaw bniedem iridu jiġu analizzati individwalment, ikkupjati u rikostruiti biex it-trasferiment ta' bniedem iseħħ immedjatament minn post għal ieħor mingħajr moviment. Jekk it-teleportazzjoni tinvolvi dekostruzzjoni u kostruzzjoni mill-ġdid ta' persuna, il-proċess jippreserva l-istess konxju u identità? Fil-waqt li jinħoloq kopja tal-individwu, l-oriġinal jinqeret? Dawn huma xi mistoqsijiet li jqajmu implikazzjonijiet etiċi u legali fl-istess ħin dwar l-identità tagħna, jekk realment jista' iseħħ dan. Finalment, kemm jekk it-teleportazzjoni ssir realtà jew tibqa' biss spekulattiva, bla dubju iġġelna nikkonfrontaw idejat fundamentali dwar l-eżistenza, l-umanità u innovazzjonijiet teknoloġiċi. Sinjuri s-serata tajba, nilqawkom għal programmi ieħor mis-sensiela l-inspjegabbli. Grazzi tar-rispons tagħkom għal kull programm li qed nagħmlu, inħeġġukom tkomplu wkoll tatuna il-feedback tagħkom, ir-rispons tagħkom fuq il-mezzi soċjali tagħna fosthom il-Facebook u anke issegwuna fuq il-paġna tagħna ta' TikTok. Illum se nitkellmu dwar it-teleportazzjoni. Suġġett ferm interessanti, suġġett li ma tantx ġie diskuss, però ħassejna li għandna wkoll ninkluduh matul din l-iskeda. Biex ndiskutu dan is-suġġett nilqa' b'pjaċir lil Kevin Falzon. Nirringrazzjak u dejjem pjaċir tiegħi li niddiskuti miegħek fl-istudio tiegħi dawn is-suġġett interessanti ħafna. Kif nibdew mistoqsija sempliċi, ma meta ngħidu teleportazzjoni ħafna minnha nassoċjawha ma' teleportazzjoni ta' mezzi komunikattivi fost oħrajn. Però hawnhekk issa timmorru pass aktar il quddiem. Ġifieri teleportazzjoni ta' persuna. Ħafna drabi kif qal Kurt dawn assoċjawhom ma' films ta' fantaxjenza. Ma tista' ssir din? Fil-fema tiegħi tista' ssir. Mela, ovvjament ma nistax nispjegaw. Illa għaliex f'nerġa' ngħidlek jiena m'iniex physicist, però jiena inħoss sewwa illi tista' ssir għal xiex. Mela, fis-sistema
Għandna ħafna ostakli. L-ewwel net jekk inti tħares lejn il-mod kif tgħix il-popolazzjoni dinija aħna ngħixu ġo Matrix. Sewwa x'jiġifieri Matrix? Matrix hija rabbit hole li aħna immaġina għasfur inti. Sewwa rabbejtu ġo gaġġa u dan ma jaf xejn li f'din il-gaġġa f'ħajtu. Sewwa aħna hekk ngħixu ġo Matrix, aħna minn għalina illi dak kollu li ttina s-sistema li titmana s-sistema li ġejna maġunin biha meta konna żgħar, dak huwa barra mis-sistema ma jeżisti affarijiet li huma sopranaturali li ovvjament hemm qegħdin. Mela, it-teleportazzjoni hija fatt li huwa mistur. Immaġina inti, jekk jiena kieku niskopri mod kif nitteleporta lili nnifsi x'imkien ieħor. Però minflok jiena ngħidu nippubblika. Sewwa, ftit wara se nara nies li jaħdmu deep state, top secret, jiġu jikkonfiskaw li x-xogħol tiegħu li jgħalqu li ħalqi. Dak huwa fatt ieħor kif ġara ovvjament fil-passat. U għaliex jiġri dan imma? Għanajdlek għaliex l-ewwel qed hemm business u mbagħad hemm l-status quo tas-sistema x'jiġifieri mela. Jekk nidħlu f'dawn l-elementi sewwa fil-fond profondi tas-sistema, inti se tibda ssir illi huwa kollox gimmick, dak li nitalmu huwa kollox gimmick, l-istorja li nitalmu l-iskola hija kollox kostruit. Issa, it-teleportazzjoni jekk għal-mod tal-kelma jiena nsib mod kif nagħmel teleportazzjoni u jien se ngħaddilek minflok noħroġ fuq Facebook u ngħid il kulħadd ħanaddija lilek. Ngħidlek isma' bil-patt il-kondizzjoni li inti se tgħaddija l ħadd ieħor mingħajr ma toħroġha b'mod pubbliku ħadd għaddija l-ħadd ieħor. Ħadd ieħor se jgħaddija l-ħadd ieħor mingħajr ma s-sistema ma tinduna. Ovvjament din ma żmien se tillika naqra. Però sakemm is-sistema tinduna u tipprova taġixxi ħajkollok nofs id-dinja taf bit-teleportazzjoni ma se jiġri. Għandek l-aeroport jistgħu jagħlqu, għandek il-vjaġġar jistgħu kollox li huwa relatat ma' business. Vapuri, naf, network turistiċi u kollox business kbir. Jiena ċempilli jommi mill-Awstralja eżempju tgħidli ismaw kemm ħaddhom biex ngħidu l-ara niġej, pop u niġi. F'żewġ sekondi li tista' ssir. U dawn huma qegħdin inċiżi f'testi antikissimi sewwa kif kienu jafu bihom dawn l-affarijiet. Ovvjament jidħol il-quantum physics illum l-universitajiet qegħdin jitkellmu jidħlu fil-fond f'dawn it-tip ta' suġġetti u għadna qas biss qed nippruvaw nifhmu n-natura kif taħdem. Sewwa, però qegħdin miżmuma aħna bħala bnedmin ġo din il-Matrix milli tiskopri din in-natura x'għandha x'toffrilek. Nixtieq ukoll ir-reazzjoni tiegħek kemm Kevin fuq dan ir-rakkont li sift x'informazzjoni fuq. Fis-seklu 16 soldat tal-Imperu Spanjol Gil Perez b'mod misterjuż jingħad li trasferixxa ruħu minn Manila fil-Filippini għal Pjazza Maġġuri fil-kapitali tal-Messiku. Fir-rapport tiegħu Perez jistqar li waqt li kien fuq qassa ħassu sturdut u kellu bżonn jala għajneħ u jistrieħ. Hekk kif fetaħħom isib ruħu ġewwa l-Messiku. Hemm teoriji fuq dan il-każ fejn jaħsbu li nħolqot xi irregolarità jew qasma fl-ispazju l-ħin li ħolqot wormhole bħal spazju fl-univers li naqqas il-ħin ta' trasferiment minn post tal ieħor. X'huma t-teoriji tiegħek dwar dan il-każ? Jekk persuna se tipprova jew tagħmel teleportazzjoni illa tkun taf kif, jew inkella tiġrila inċident, hemm differenza kbira. Issa, b'inċident ejja ħandaħħal xi ħaġa oħra, astral projection, li hija mhux l-istess ħaġa, però inti qed tipproġetta lilek innifsek f'dimensjoni oħra. Kif qed tipproġetta lilek innifsek jekk qed din għamilta jiena, qed instema' redikola u fantażjuża għal ħafna minn nies. Xi tfisser astral projection? Astral projection aħna qegħdin fit-tielet dimensjoni. Sewwa, issa id-dimensjoni astrali hija r-raba' dimensjoni. Sewwa? Ġifieri tielet dimensjoni? It-tielet dimensjoni fejn huwa materjal. Materjal. Ir-raba' dimensjoni hija materjal iżjed spiritwali biex ngħidu hekk. Sewwa, mbagħad fuq fil-ħames dimensjoni hija mir-realtà kristallika inqas densa mill-materjal li nsibu fil-astrali. Sewwa, issa meta inti tagħmel tipproġetta lilek innifsek f'dimensjoni astrali,
Xi tfisser di illi hemm netwerk minn fejn tista' tgħaddi. U dik konnessa mal-teleportazzjoni? Mhux essaċ li qed intik idea jiena, qed intik eżempju fid-dinja tagħna hemm tliet tipi ta' teleportazzjoni. Għandek portal illi tista' tiddimaterjalizza lilek innifsek u timmaterjalizza lilek innifsek fid-dinja stess minn post għal ieħor. Hemm Stargates illi inti tista' mis-sistema solari tagħna tispiċċa ġo sistema solari oħra jew inkella hemm interdimensional portals. Sewwa li dawn litteralment inti bħal din meta inti tagħmel astral projection. Inti mhux qed tuża l-aspett fiżiku biex tagħmel teleportation minn post fiżiku għal post fiżiku qed toħroġ minn dimensjoni din id-darba u tmur ġo dimensjoni oħra. Qed tifhem jiġifieri jekk aħna nħarsu minn aspett metafiżiku, il-ġisem tal-bniedem mhux ġisem wieħed għandu, kull persuna għandha 7 iġsma. Għandek il-persuna li tuża, il-ġisem li tuża fit-tielet dimensjoni, il-ġisem li tuża fir-raba' dimensjoni, fil-ħames, għal kull dimensjoni għandna ġisem aħna. Sewwa issa dawn l-iġsma kollha qegħdin konnessi mal-istess ġisem li għandna aħna. Ma nix taqsam ma' telepatija, ġifieri. Le, dik xi ħaġa oħra, dik xi ħaġa oħra. Dawn huma kollha fatturi sensi illi l-bniedem imblokkat minnhom. Kemm minn aspett psikoloġiku biex jifhimhom, illa li aħna għandna tendenza li nmerruhom għax hekk moħħna hekk ġie maġun, nismgħu daw fantażija. Eżempju, ħantik eżempju mela fin-1902 kien hemm film illi jġibek Space Disc, għaddej kien hemm mara qiegħda tonxor dan film sewwa. Qed ituna x'nifhmu daw. Però fl-istess ħin ħarġu din l-informazzjoni f'film illa li jafu li n-nies sa jmerruha di. Kieku jgħidlek għandek nies illi se jkunu investigattivi ma jħorġuwiex jalqu laħalqas biss joruh dan il-film għax għandek nies brainwashed. Kif aktar qabel kont qed tgħid ukoll fuq ir-raba' dimensjoni. Ġifieri meta inti għamilt meta dħalt mit-tielet dimensjoni għar-raba' dimensjoni, x'bidli rajt minn dak li huwa materjali għal dak li bdejt mbagħad esperjenza? Mela, il-dimensjoni astrali letteralment hija mirror image ta' dik tat-tielet dimensjoni. Bid-differenza li hemmhekk inti se tkun iżjed potenti. Sewwa għalhekk inti dejjem titla' ovvjament aħna meta nmutu għalkemm il-darba sewwa il-ġisem mhux aħna propja, ir-ruħ u l-ispirtu ġifri il-konxju u l-ħajja dawk ma jmutu qatt, il-ġisem se jmut. Sewwa ħanibqa' fl-istess ta' teleportation, sewwa imma minn aspett spiritwali. Illa lix il-teleportation inti dejjem kif semmejt ħafna drabi oħra, għandek as above, so below, jiġifieri xi jfisser da. Aħna il-mikrokosmu tal-mikrokozmu. Sewwa għandek xi ħaġa kbira. Aħna ġifieri il-filosofi antiki jibdew jippruvaw iqabblu l-ġisem tal-bniedem, il-komplessità u l-moħħ tal-bniedem mal-univers, kemm hu kompless l-univers. Aħna daqshekk komplessi, infatti l-Bibja hija simbolikament mibnija fuq il-ġisem tal-bniedem. Sewwa issa xemm fid-dimensjoni astrali. Inti eżempju jiena naf nies illi meta jagħmlu astral dimension hemmhekk għandhom ħajja oħra, għandhom il-mara, għandhom xogħol, għandhom it-tfal, ħadd instema' xejn mhux daqsxejn ħafna strambadi, però din hija realtà x'jiena esperjenzajta wkoll. Esperjenzajt? Jiena esperjenzajt eżempju mela. Differenti minn tielet dimensjoni. U ħafna, anti ara fir-reliġjonijiet infatti nsemmija mela l-ogħla pjan l-ogħla pjanura tad-dimensjoni astrali hija dik li fir-reliġjoni Iżlamika tissejjaħ paradise. Sewwa fil-Kristjanità wkoll tissejjaħ paradise. Issa hemmhekk isfel net mela fil-quċċata tad-dimensjoni astrali għandek ħanejdu nsejħu la ġenna. Fil-iħnet għandek l-infern. Issa, l-infern iservi bħala faċilità korrettiva. Inti meta tagħmel xi ħaġa f'din il-ħajja, sewwa se tmut, il-konxu tiegħek se tieħdu miegħek, se tmur titnaddaf fid-dimensjoni astrali u se terġa' tinkarna f'ġisem ieħor, però l-istess ruħ u fl-istess spiritu. Dawk huma tiegħek qatt mi se jitilqu inti se tuża l-istess memorja, ġifieri dawk il-memorji jibqgħu miegħek. Kif sa taċċessa ħajjiet oħra, dik hija mbagħad suġġett ieħor. Però teleportazzjoni minn aspett spiritwali huwa kompless ħafna, però jekk ikolli l-ħin nispjegah b'mod dettaljat. Sewwa,
teleportazzjoni minn aspett holografiku li huwa interessanti li tidħol ix-xjenza wkoll. Fl-2022 in-NASA f'kollaborazzjoni mal-Microsoft għamlu ipproġettaw l-astronauti minn flok ma l-astronauti telgħu fl-ispazju, ipproġettaw hologram tagħhom, jiġifieri dan sar holoportation. X'jiġifieri din il-holoportation? Jiġifieri ikollok tranzazzjoni 3D ta' ġismek. Ħansemmina biex nagħti eżempju Avatar, dak il-film famuż ħafna ta' Avatar. Mela għandek il-mother base qiegħda fl-atmosfera tal-pjaneta ma tinżilx, ma tillendjax sewwa dik ma taqbilx mhux il-teknoloġija tagħha ma mhijiex kompatibbli mal-atmosfera tal-pjaneta tibqa' hemmhekk tittuża kapsoli li huma sky capsule sewwa allura dik il-mothership tibqa' dejjem fl-atmosfera, anzi fl-ispazju. Dawn li jagħmlu ipproġettaw avatar tagħhom stess f'din il-pjaneta. Replika tagħhom stess. Sewwa illi jista' jekk iweġġa, jekk jisiru xi ħsara jista' jkun li jaffettwa l-ġisem proprja tiegħek ukoll. Sewwa, jiġifieri dak il-film x'qed jgħidilna illi dawn l-affarijiet huma veru imma joħorġu f'forma ta' films. Ħalli inti tibqa' tmerihom u tibqa' tgħid dawn huma kollha fantażiji. ċfir forsi l-idea wara l-film li dak li jkun qarqu bih biex forsi iġeluh jaħseb li din hija fantazija, mhux realtà. Diki, proset. Hija reverse psychology. Hekk kif taħdem, reverse psychology bħal meta eżempju inti jinnaf nużaw l-istess aspett, qed nużaw l-ispett tal-ufoloġija u tal-aljeni fil-films biex in-nies qed ngħidulhom isma' hemm qegħdin ta' ngħaddulkom l-informazzjoni mill-films. Però aħna nafu li n-nies se jmeruhom dawn, allura aħna safe, is-sistema safe. Qatt mista tiġi compromise dis-sistema. Hemm ħafna at stake, hemm ir-reliġjon, hemm is-sistema, jekk nibdew nemmru f'dawn l-allat li kienu jqimu li huma dawn l-istess alien li bnewlhom it-tempji u li kellhom teknoloġija vasta u enormi li ġabuha magħhom. Sewwa, mela allura kull reliġjon fid-dinja se tisfaxxa. Mela għandna magħna lil Abigail. Abigail, naf li għandek ukoll mistoqsija għal Kevin, nsellimlek. Iva, nsellimlek. Teżisti xi tip ta' evidenza fuq stejjer ta' nies li jagħmlu teleportazzjoni? Evidenza per se ta' nies li jagħmlu teleportazzjoni jekk kien hawn ovvjament ma li kjawhomx, ovvjament din hija xi ħaġa li tant hija trasparenti li ma nistgħux inqogħdu nduru mal-lewża ngħidu isma' hemm ta' naħseb li hemm mawx sa fejna fuq aħna. Però ma neskludix illi ma kienx hawn jew mawx. Dan l-istess bħal fattur illi is-sistema tgħidlek illi isma' la ma tqajna ħadd fis-sistema solari jiena f'entitajiet oħra alieni jew humanoids insomma, mela allura mela ma rajniex, mela ma jeżistux, jew inkella għadna bid-dubi. Dawn huma kollha affarijiet illi reverse psychology qed jgħidulna li qegħdin hemm f'ħafna fatti, f'ħafna stejjer, films u hekk, però fl-istess qed jgħidulna li mhux veru ta'. Ġifieri jekk saret teleportazzjoni minn xi ħadd u dan ix-xi ħadd prova joħroġha, jekk eżempju jkun hemm persuna ħansemmi film, sewwa tgħidli kif ħassemmi film, film mhux film fantażjuż ħareġ għall-entertainment. Hemm film li huwa li minnu nnifsu n-natura tiegħu hija realistika. Dan il-film jismu The Astronaut's Wife ta' Johnny Depp, sewwa. Dan jkun jaħdem man-NASA, jkun astronaut. U meta jkunu fl-orbita tad-dinja jintaqgħu ma' xi ħaġa ma' enerġija li tagħmilhom ħsara kbira għal dawn iż-żewġ astronauti. Infatti meta jirritornaw lura fid-dinja dawn ikunu kompletament differenti, jkun hemm invażjoni ġol persuna tagħhom. Issa meta jisibu għax dan ikollhom footage ġol vettura stess biex meta jaraw dan il-footage huma jkunu jistgħu jiksbu x'seta ġara, jisiru jafu x'seta ġara minħabba dan ir-recording sewwa. Issa ovvjament tan-NASA saru jafu ċertu affarijiet x'ġara hemm fuq, però ovvjament żammew kollox mistur. Wieħed min-NASA mit-top tan-NASA sar jaf x'ġara għamel kuntatt mal-mara sewwa, meta saru jafu li dan għamel kuntatt mal-mara u żvelaw x'verament x'ġara hemm fuq, da rredikolaw, spiċċa homeless, irridikolaħ fuq kull gazzetta li kien hemm ġo New York u ġa spiċċa bla job homeless, jiġifieri. Però kif ejja nħarsu sa lejn naħa l-oħra tal-munita, ngħidu t-teleportazzjoni eventwalment b'miraklu, teleportazzjoni tal-umani tiġi skoperta. Aħna semmejna ħafna aspetti pożittivi, però mbagħad x'sa jkunu l-implikazzjonijiet, hemm xi forsi affarijiet li forsi jafu jkunu negattivi?
Nimmaġina f'kollox jista' jkun hemm affarijiet negattivi u anki fit-tajjeb stess hemm in-negattività għax kollox jien għal fuq għandek isfel, ġifieri nimmaġina li jkun hemm repercussions jekk ovvjament dejjem jekk ix-xjenza ma taġġilx sewwa u tkun ġenwina fis-sens minn aspetti li toħroġ l-affatti b'mod edukattiv milli persuna jipprova jesperimenta u stess, sewwa naħseb jiena hemmhekk kun hemm repercussions għax jista' jkun hemm xi affarijiet bħal astral projection li semmejtek l-ewwel, jekk bniedem ma jkunx jagħmel ċertu riċerka daw jistgħu jaffettwaw. Tista' ġib xi ħaġa miegħek, tista' taffettwak b'mod psikoloġiku, ġifieri hemm ħafna tendenzi li huma negattivi, iva jekk inti se titteppja fonti li m'għandekx għarfien fuqha, għalhekk naħseb jiena is-sistema wkoll tkun kawta f'ċertu affarijiet u tibda toħroġ u tinvestiga ċertu affarijiet bil-mod il-mod ħalli ovvjament tasal f'ċertu punt fejn tajt isma' naħseb jiena lesti biex nirrilaxxawha fil-pubbliku di. Sewwa biex inħarsu il-faċċa tal-oħra tal-munita, sewwa b'in aspett pożittiv, iva nirrilaxxawha fil-pubbliku ħalli issa nibdew nedukaw in-nies minn dan l-aspett. Meta nkunu 100% ċerti x'hemm tajjeb u x'hemm ħażin ħanevitaw il-ħażin u nassorbu bis-sitt tajjeb, naħseb jista' jkun hemm repercussions iva jekk ovvjament nibdew nimplementaw din ix-xjenza. L-aħħar mistoqsija x'wasalna wkoll fit-tmiem tal-programm, l-aħħar studji tiegħek u anke ta' riċerkaturi oħra internazzjonali f'dan is-suġġett x'qed juru fuq it-teleportazzjoni tal-umani? Mela, t-teleportazzjoni tal-umani hemm ħafna kif qed ngħidlek hemm ħafna teoriji, m'hemm xejn konklusiv jiġifieri. Kieku tajjeb ħafna li nsibu xi ħadd li jista' jorina għamilna demonstrazzjoni minn aspett fatwali ta' kif tista' tagħmel teleportation u kif tista' taċċessa dan in-networks minn aspett xjentifiku moderni, ġifieri jekk se tidħol minn aspett ta' internet ta' Google se ssib ħafna nies illi jittepjaw li huma avventurużi u sa ċertu punt it-teorija tagħhom meta tibda tisma'hom se jinstemaw reali jekk ma tkunx tifhem ċertu affarijiet, jiġifieri se tiblaħħom. Inti dawn l-affarijiet tesperjenzhom, taħdem fihom, jiġifieri minn aspett ta' xjenza m'hemm xejn illi minn aspett ta' xjenza fis-sens dik li nafu biha illi jgħalmu l-universitajiet illi joħorġu dokumentarju fuq m'hemm xejn. Jekk jista' jkun hemm xi ħaġa li illikjat fi fraternitajiet jew f'societies, diħa jżommuha miżmuma, misturem ġew biex jesplorawha u jeżaminawha huma hemmhekk, però ma jħorġux fil-pubbliku, m'għandek ċans. Kif infalzwan, grazzi ħafna li kont magħna, grazzi wkoll kompliment tal-mistieden li kienu magħna waqt il-programm, grazzi l-Jonathan Farrugia u l-Kurt Poli ta' kull ġimgħa jgħinuni intela dal-programm, grazzi l-kompliment tal-kru wkoll tal-assistenza tagħhom. Grazzi lkom telespettaturi li kontu magħna, niltaqgħu bħallum ġimgħa saħħit.